Il-Partit Nazjonalista qed jibqa' jipersisti li jżomm sigriet l-iskema ta' ċedoli li tifinanzja l miljuni ta' dejn li għandu il partit ta' Delija. ma bosta li qed jistaqsu għal fejn partit li tant jitkellem fuq it-trasparenza u l-kontabilità ma jriċ akkosta kollox jippubblika l-lista ta' min qed jagħti il-flus f'ċeduli. Wara li anke l-kap Delija Delia Mariciati smijiet, issa segretarju ġenerali nazjonalista Frances Zamid Demek, eks deputati ta' t-mininijiet, ba' li jamel publika l-lista ta' min jiet parti mill iskema segreta ta' ċedoli li bdit fi Simon Simon Buzottilu taħt Delija komplit il-ħidma fuqa baktar intensita. U memxej li aħna jidrinna li emżon najdu fil-publiku drigward daw ċedoli ma demek komplaj l li stess diska Mario Marco. Chiedala, ustez, andu, andu -pr di e ta De Marco. Mini xtri u stess għandu dritt għal protezzjoni tal privacy tijaw. Mini għajt li dortu maħħa. Lele xie minda? Ekwissjoni ta' data privacy. Zammid demek konferma kif l-skema ta' ċedoli tgħaddi ta' bax mill mill liġi tal finanzjament tal partiti. U li ma ta' taħt il finanzjament Zammid demek saħaq dan ftit wara l-viċi kap nazjonalista Robert Arrigo li ftaħar li firma l-ħames mit ċedola li ċedoli mumiex ta' interess pubbliku. Ċedu li miex huma m'għandhomx ikunu ta' interess pubbliku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li xandru fuq 1 permezz ta' so one play.